10 miljun euro ġew allokati f'għajnuna finanzjarja lill-intrapriżi kollha lokali li jridu jinvestu fit-taħriġ tal-ħaddiema tagħhom, dan permezz tat-tiġdid tal-iskema Investing in Skills imħaddma minn Jobs Plus u kofinanzjata minn fondi Ewropej li taħseb biex tiżviluppa l-ħiliet ta' dawk li diġà huma fid-dinja tax-xogħol biex jiksbu ħiliet ġodda li jkunu aktar adattati għal ħtiġijiet tas-suq tax-xogħol. Dettalji dwar it-tiġdid tal-iskema nataw waqt konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru għall-Intern is-Sigurtà u x-xogħol Byron Camilleri u l-Kap Eżekuttiv ta' Jobs Plus Leonid McKay. Investing in Skills ix-xogħol tagħha huwa li tkopri billi tagħti għajnuna finanzjarja diretta lil min qed iħaddem biex ikopri il-paga ta' min qed jitħarreġ, biex ikopri wkoll anke t-taħriġ innifsu u wkoll spejjeż indiretti li amministrattivi li jkun qiegħed ikopri. Sadan it-tant l-iskema taħseb ukoll għal sussidju ogħla fuq ir-rata ta' sigħa xogħol tas-salarju ta' ħaddiem li jkun qed jitħarreġ. Din se tkun marbuta mar-rata medja tas-salarji u mhux mal-paga minima nazzjonali. L-assistenza se tingħata skont id-daqs tal-intrapriża b'kumpaniji kbar jingħataw 50% tar-rata, dawk medji 60% u żgħar 70%. Fl-iskema ta' qabel kienu ġew investiti aktar minn 7.6 miljun euro f'taħriġ li minnu gawdew 1200 intrapriża ta' kull daqs. B'kollox tħarġu l fuq minn 22,000 ħaddiem f'aktar minn 45,000 esperjenza ta' taħriġ. Il-Ministru Byron Camilleri qal l-iskema li minna jgawdu kemm il-ħaddiema kif ukoll min iħaddem tnebħet mill-politika tal-Gvern li tinċentiva lil min iħaddem biex jinvesti u joħloq kwalità ta' xogħol aħjar għax ħadd ħlief min iħaddem m'għandu l-aqwa għarfien dwar il-ħiliet li għandhom bżonn l-impjegati tiegħu. Dan il-mod verament qegħdin nassiguraw illi ikonna il-ħaddiema li hemm bżonn ġewwa pajjiżna, però wkoll li jkollna ħaddiema li jtejbu il-kundizzjonijiet u anke drittijiet tagħhom fil-kumpaniji Maltin u Ewġin.